Il-kap nazzjonalista Alex Borch iddikjara illi m'hemm xaġla fuq il-ħatra ta' shadow cabinet tiegħu anke jekk issa beda t-tielet ġimgħa tiegħu bħala kap nazzjonalista. Borch għamel din id-dikjarazzjoni għal mistoqsijiet ta' One News fid-dawl ta' dan id-dewmien u l-fatt li s'issa għadha ma tnislitx kelma f'dan ir-rigward. Ġimagħtejn u nofs minn mindu l-ħaqt kap tal-oppożizzjoni u għadek ma ħabbarx it-tibdil fix-shadow cabinet. Għana m'għandniex għaġla. Din it-tweġiba kienet simili għal tweġiba oħra preċedenti bir-raġunar warajja jkun la mhux qed jaħtar il-kabinett tal-Ministri u m'għandux għaġla għax minflok qed jaħtar shadow cabinet. Fid-dawl ta' din id-dikjarazzjoni One News staqsaw ukoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista dwar jekk ġewx mitkellma mill-kap jew inkella jafux li ma' dekastieri se jkunu qegħdin isegwu. Boħud jgħidulna li jgħidu ma ltaqax magħhom u oħrajn jippruvaw iwaqqgħu il-mistoqsija żufjet. Mija jissadu ma ltaqax imma qed jiltaqa'. Naħseb qed jagħmel biżżejjed xogħol bħalissa u xek pass aħna hekk nimxu ma naġlux ħafna. Kemm intu aħna ċans. Deputati oħrajn minflok għażlu li ma jwiġbux il-mistoqsijiet ta' One News sforz li skumdita illi tpoġġew fiha b'din is-sitwazzjoni jew inkella qalulna hekk. Naħseb għadu qed jiltaqa' mad-deputati kollha. Naħseb il-kap tal-oppożizzjoni ħajkun qed joħroġ min-naħa tiegħu kif ħajkun kompost shadow cabinet. Però għadda dan iż-żmien ġimagħtejn u nofs ma taħsibx li jitfadel ikra fuq l-oppożizzjoni ta' sfida li tkun fil-gvern? Fost id-deputati li staqsejna kien hemm ukoll dak tal-establishment Kerola Kulina illi weġibna hekk. Nirrifjuta li nkellem nies bħalkom.